Jismu Joseph Vella magħruf bħala ta' Zeppi, jiġi tziju ta' Graziella Gallia, bint l-eks Ministru Censo Gallia. Għandu kumpanija jisimha Veljo li xogħla huwa li tiġbor l-iskar domestiku. Dokumenti uffiċjali li għandu fidejh One News juru kif nhar id-29 Ottubru tas-sena 2009 il-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar intalab japprova kuntratt temporanju għal ġbir ta' skar domestiku. Preżenti għal din il-laqa kien hemm is-Sindku Graziella Gallia. Intqal li l-Kunsill batal 3 kwotazzjonijiet iżda daħlu biss 2 li b'xi mod jew ieħor kellu jew għandu x'jaqsam magħhom Joe Vella, magħruf bħala ta' Zeppi. Il-kumpaniji li tafgħu l-offerti tagħhom dakinhar kienu Norder Cleaning u l-kumpanija l-oħra jisimha Veljo. Veljo hija l-kumpanija ta' tziju ta' Graziella Gallia li fi żminijiet li moddija kien parti mit-tim tal-ġaketta blu. Dakinhar li l-Kunsill Lokali intalab japprova dan il-kuntratt li suppost kellu jkun wieħed temporanju, is-Sindku Graziella Gallia mkien ma ddikjarat il-konflitt ta' interess, xi ħaġa li legalment kienet obbligata li tagħmel. Madankollu hija mhux talli ma ddikjaratx il-konflitt ta' interess iżda saħansitra ivvotat favur it-tziju tagħha kif jindikaw il-minuti uffiċjali tal-Kunsill. Joe Vella li trakkiet tiegħu poġġihom f'din l-għalqa ta' warajna huwa kostitwent fuq it-12 distrett. Vella huwa wkoll kanvażer kbir tal-eks Ministru Censo Gallia li jiġi missier is-Sindku Graziella Gallia u li fis-sena 2007 inqabad li kien jaf bi brimba ta' korruzzjoni fl-ADT iżda m'għamel xejn biex isolvihha. Inshallah One News minn San Pawl il-Baħar.